Bil-ħidma ta' ħafna volontiera tul dawn is-60 siegħa qed jintlaqgħu donazzjonijiet b'risq il-ħidma missjonarja ta' San Pawl. Ili niġijaw kemm ilha tiftaħ il-maratona. Ġifieri d-disa darba li ġejtaw. Ili nattendi ċ-ċentru għal ħafna snin, imma d-disa darba li qiegħda hekk ma' dad-desk nilqa' id-donazzjonijiet. Minn barra li wettqu ħidma pastorali u spiritwali, il-missjonarji jipprovdu għajnuna bażika bħal ikel, edukazzjoni u kura medika. Jina nurse fil-Peru illi 8 snin u nofs naħdem bħala missjonarja lajka. Edha naħdem fi klinik ġewwa parroċċa tal-Patrit ta' San Pawl. Din il-klinik hija bej wieħed ieħor isa poliklinik ta' Malta, il-funzjoni tagħha hija day clinic fejn naraw bej wieħed ieħor bej 100 u 150 pazjenti kuljum f'żona fqira, naraw kull tip ta' pazjent, kull tip ta' bżonnijiet, u għalhekk għandna bżonn ħafna bżonnijiet, speċjalment tal-benefatturi li jgħinu għax għal ma jkunux il-benefatturi li jgħinuna f'din il-ħidma ta' kuljum li nagħmlu hemmhekk. Huma bosta missjonarji lajċi li jwettqu esperjenza tagħhom f'dawn il-pajjiżi. Jiena mort il-Peru, kelli 16-il sena, għamilna xahar hemmhekk mal-mamma u d-dedi tiegħi u konna ngħinu l-itfal, qasmulhom il-ħwejjeġ, konna għamilhom hot dog day, imorru eżempju nagħmluhom il-laqat l-itfal u hekk. Attenda din il-maratona l-mexxej laburista Joseph Muscat li tada qatit fil-pakkjar tal-hampers tal-ikel li ser jintbagħtu l-missjoni. U qal li hawn kawżi differenti li jtolbu l-għajnuna u s-solidarjetà tal-Maltin u l-Awċin. Il-maratona tkompli għaddejja sal-ħadd f'nofs il-lejl.